Ġlieda bejn erbanzjani waslet biex 3 minnhom intbagħtu l-ħabs u wieħed minnhom sofra ġrieħi serji. Kollox beda meta kienu għaddejjin żewġ ċelebrazzjonijiet fl-istess ħin fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd li għadda f'Tal-Pjetà u grupp ta' Indjani beda jtellef lil grupp ieħor. Huma allegatament attakkaw lil wieħed mill-irġiel bi fliexkun tal-wiski, qabżu fuqu, gidmuh, ikkawżawlu ġrieħi f'rasu, edduh u kisrulu saqaħ. 2 mill-akkużati stqarrew li kienu xurbana waqt il-ħin tal-interrogazzjoni. Minkejja li d-difiża talbet biex l-akkużati jinħelsu mill-arrest, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-biża' li ssir sara lil provi. Il-qorti ordnat lill akkużati jintbagħtu l-ħabs minħabba li għad irid jixhet il-vittma. Mara ta' 45 sena minn Ħażabbar ammettit li serqet madwar 20,000 euro minant anzjana ta' 84 sena. L-akkużata kienet tmur taħsel l-art lill-anzjana li toqgħod Ħażabbar stess. Hija skoprit li kellha kexxun li fih kienet iżżomm il-karta tal-kreditu tagħha flimkien man-numru personali biex tuża u użat din il-karta biex serqet lill-vittma. U li l-anzjana ndunaw li kienu qed jonqsu l-flus ta' ommhom meta talbu rendikont tal-kont bankarju tagħha. Fil-qorti ntqal li l-akkużata għandha l-vizzju ta' droga u ġie ordnat divjet fuq isimha sabiex jitħallsu wlieda. Il-qorti ordnat biex isir rapport imħejji minn uffiċjal tal-probation biex jgħin lill-imħallef tiddeċiedi liema sentenza tagħti. Il-qorti ordnat li l-akkużata tinħeles mill-arrest b'garanzija personali ta' 20,000 euro u jissita biex ma tersaqx lejn id-dar tal-anzjana. Il-mara ma ntalbitx depożitu mal-ħelsin mill-arrest biex minflok tkun tista' trot lura l-flus lill-vittma. Raġel ta' 51 sena minħal qormi weħel mulza wara l-instab ħati li weġġa u weddet lil martu. L-argumenti seħħew f'Settembru ta' sentejn ilu meta l-koppja kienet għaddejja minn proċess ta' separazzjoni. Fil-qorti l-mara tkellmet dwar l-imġiba tar-raġel fil-konfront tagħha. Qalet li r-raġel kien jallega li qiegħed iffrekwenta rġiel oħra, kien jgħidet li sejħu li t-tifel il-kbir tagħhom Frankuni u kien jgħidilha li jixtieq li t-tifel imut bil-mutur. Instema' wkoll li kien jgħidet li se joqtol lil-omm il-mara u kien jgħid ixjifhem li kienet se tispiċċa fis-siġru tar-roti. Ir-raġel xed li tul l-aħħar 4 snin ta' żwieġ ibnu kien jikmanda kollox, inkluż iċaħdu milli jorqod idejn martu. Meta l-mara esebit recordings tal-argumenti bejnietom, il-maġistrat innutat li l-argumenti tqanqlu apposta mill-vittma biex tipprovoka lill-imputat. Il-maġistrat osservat ukoll li l-mara ma nstemax beżana mir-raġel fir-recordings. Kien bekk li r-raġel instab ħati biss li fl-argumenti inġurja u għedet lil martu. Il-qorti ordnat lill-akkużat iħallas 58 euro multa, 28 euro fi spejjeż tal-ħatra tal-esperti u rabtitu b'garanzija personali ta' 1000 euro għal żmien sena biex ma jgħaddiċ lil martu.